Għall-ewwel darba fl-istorja Ewropea, Franza talbet li jiġi applikat artiklu mit-Trattat ta' Lisbona li permezz tiegħu tingħata assistenza militari f'missjonijiet fil-Lvant Nofsani u l-Afrika. Dan wara attakk imdemmija f'Pariġi li f'lejl wieħed ħallew 129 mejta. Il-Ministru Franċiż għad-Difiża ħabbar li l-pajjiżi kollha Ewropej aċċettaw is-sejħa formali ta' Franza biex jidħol fis-seħħ l-artiklu. Minbarra għajnuna militari jara li jingħataw forom oħra ta' għajnuna f'missjonijiet li jistgħu jitwettqu. Il-Ministru Jean-Yves Le Drian ħabbar li din hija l-ewwel u qabel kollox dikjarazzjoni politika. Għad irid jitħabbar kif dan il-qbil bejn pajjiżi Ewropej ser jitħaddem. Jista' jkun pereżempju li Franza titlob kooperazzjoni f'interventi fis-Sirja jew fl-Iraq. Fis-Sirja, forzi Franċiżi attakkaw lill-Istat Iżlamiku bl-ajru. Fi Franza 115,000 persuna li taħdem mal-forzi tas-sigurtà ġiet imħejjija għal kull eventwalità. Twettqu aktar minn 128 spezzjoni fuq persuni suspettati li huma militanti bejn it-2 u t-3. Aktar kmieni twettqu 160 tfittxija oħra, ġew arrestati 23 u ġew ikkonfiskati 20 ta' armi. Għaddejja tfittxija intensiva l wieħed mis-suspettati tal-attakki fit-tmiem il-ġimgħa, Salah Abdeslam, u mifhum li ħarab lejn il-Belġju fejn jirrisjedi. Il-Gvern Belġjan olla l-livell tal-allert la darba du ma nstabx. Fi Franza l-Pulizija sabet dar f'Bobigny li kienet qed tinkera minn dawk li wettqu l-attakki. Hu il-persuna mfittxija kien dak illi kera din id-dar fis-subborgi ta' Pariġi. Qed tkun investigata dar oħra f'subborg Franċiż ieħor u karozza li għandha x'taqsam mat-terroristi. Intant il-kap tas-sigurtà Russu ddikjara l-ewwel darba li kien qatt terroristiku li waqqa l-ajruplan Russu fl-Eġittu x-xahar li għadda, traġedja li ħallit aktar minn 200 persuna mejta. Il-President Russu Vladimir Putin wieħed li se jfittex lil min kien responsabbli għal dan l-attakk. Kliemu preċiż kien li se jfittex f'kull rokna tad-dinja u jikkastigah.